Merħba u l-odwa tajba lil kulħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, ir-rebbieħ fuq il-mewt, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Qegħdin fi żmien tal-Għid li tfakkarna b'mod iktar qawwi dan il-misteru tal-ħajja. Ġesu ir-rebbieħ fuq il-ħażen, fuq id-dnub, fuq il-mewt. U l-liturġija tgħinna biex nissaħħu iktar b'din il-qawwa l-grazzja li Ġesu jagħtina. Li hu bata lina għam minħabba fina biex isalvana. Din huwa s-sens tal-Ewkaristija. U biex niċċelebraw din il-laqgħa mal-mulej nitolbu maħfra taħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għandi ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt birjieti, ħtija tiegħek, bl-akbar ħtija tiegħek. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija mulej iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. L-Uddisa din nofruha għal Toni u Ġolina Galja u l-familja. Nitolbu. U Alla, int turi id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbegħdu mit-triq it-tajba. U bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqal li hu nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Stiefnu, kollu grazzja u qawwa, kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad qamu xi wħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej, tal-Lixandrin u ta' oħrajn miċ-Ċiliċja u mill-Asja. U bdew jaħduhom ma' Stiefnu. Imma ma kellhomx ħila jieqfulu għall-erf u għall-ispirtu li bih kien jitkellem. Imbagħad ċewxu n-nies biex jgħidu, aħna smajnieh jidajb Mosè u Balla. Għaqlu wkoll il-poplu u x-xjuħ il-kuttieba li ġew għal fuqu, qabduh u ħaduh quddiem is-Sinedriju. U ġiebu xhieda folot biex jgħidu, dan ir-raġel qatt ma jieqaf jitkellem kontra dan it-tempju mqaddes u kontra l-liġi. Smajnieh jgħid li dan Ġesu ta' Nażaret qatt iħodd dan it-tempju u jbiddel it-trawiet li tagħna Mosè. Dawk kollha li kienu bil-qiegħda fis-Sinedriju samru għajnejhom fuqu u rawlu wiċċu qisu wiċċ ta' anġlu. Il-kelma tal-mulej. Daħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
imqar jekk il-gbarat joqogħdu jqassu fuqi, fuq il-kmandamenti tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi, huma jagħtuni l-parir tajjeb. Alleluja, alleluja, alleluja. Triqati u rejtek u int weġibni, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Femni it-triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq ġubijietek. Alleluja, alleluja, alleluja. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-jubitek il-liġi tiegħek. Jiena għażilt it-triq tas-sewwa, ħtart għalija id-digrieti tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Numu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. L-għada li Ġesu mexa fuq il-baħar, in-nies li kienu għadhom in-naħa l-oħra tal-baħar raw li hemmhekk ma kienx hemm ħlief dgħajsa waħda u li Ġesu ma kienx fiha tela fuqha. Flimkien mad-disċepoli. Mela waslu xi dgħajjes oħra minn Tiberija, qrib fejn kienu il-ħobż wara li l-mulej kien ratt il-ħajr. Iżda n-nies meta raw li fuqhom la kien hemm Ġesu u lanqas id-disċipli tiegħu, telgħu fuq id-dgħajjes u marru lejn Kafarnawm ifittxu lil Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsewh, Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu weġibhom, tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu s-sinjali, imma għax kiltu mill-ħobż u xbajtu. Tħabtux moħħkom għall-ikel li jgħaddi, iżda l-ikel li jibqa' għall-ħajja ta' dejjem. Dak li min il-bniedem jagħtikom, għaliex lilu Alla l-Missier immarka bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsewh, x'għandna nagħmlu biex nagħmlu opri ta' Alla? Weġibhom Ġesu, l-opra ta' Alla hija din, li intom temmnu f'dak li huwa bagħad. Il-kelma tal-mulej. Aħna li sikwit forsi killu nisimgħu l-quddies, jekk tagħtu każ mill-lejt dejjem hemm ir-rakkonti li Ġesu jidher lill-Apostli. U wieħed mis-sinjali prinċipali li Ġesu kien qam mhix biss li kien jidher fiżikament glorjuż għalkemm kienu jarawh hekk u kienu jiddubitaw, kienu jaħsbuh xi fantażma l-bqija, imma dejjem dik il-laqa kienet tispiċċa bikla. Jekk tiftakru il-Vanġelu tal-bieraħ, Ġesu mar fuqhom għalulhom għandkom x'tiklu. Dak li kell wara l-awment tal-mulej, it-tifsira għalina hija l-Ewkaristija. Għax l-Ewkaristija, il-Qudiesa, hija stqarrija komunitarja tal-Knisja li Kristu għam mill-wied. Din hija l-iktar ħaġa importanti fil-Qudiesa, mhux biss għax tagħmlu opra tajba, mhux biss għax tiġi nisimgħu l-kelma tal-Alla, mhux biss għax tiġi nitolbu lill-Alla l-bżonnijiet tagħna li huma kollha sbieħ. Imma qabel kollox u fuq kollox niltaqgħu hawnhekk biex ngħidu nistqarru
għax nemmnu li Kristu qam mill-mwiet. U l-Vanġelu tal-lum jibda wkoll b'ħaġa interessanti illi jgħidlek l-għada li Ġesu mexxa fuq il-baħar, u Ġesu li mexxa fuq il-baħar taf xi tfisser? Illi huwa irrebbieħ fuq id-dnub, fuq il-ħażen, fuq il-mewt. Għax timxi fuq l-ilma, tgħaddi minn fuq l-ilma, toħroġ mill-ilma, hija l-qawwa tal-grazzja li tagħtina ħajja ġdida. Mhux hekk għamel ukoll il-poplu ludi meħlus mill-jasar tal-Eġittu, għadda mill-baħar tal-qasab u hemmhekk sab libertà ħajja ġdida. Ġesu jimxi fuq il-baħar ifisser li hu għandu id-dominju, il-qawwa, is-seta fuq il-ħażen. Għaliex il-Lut kienu jaħsbu illi dak li tkun taħt l-ilma hija l-mewt. Toħroġ minnu tfisser rebbieħ. Anke s-sens tal-mamudija. Speċjalment min jiċċelebra il-mamudija bir-rit tal-immersjoni illi jiġi moddes tal-ilma u joħroġ hija sinjal tar-rebħ fuq il-bnub. Mhux hekk għamel Ġesu. Ħareġ mill-qabar. Ħareġ mill-post tad-dnub, mill-post tal-mewt. Issa din il-ġimgħa sa nisimgħu il-Vanġelu ta' San Ġwan li jfissrilna x'inhi l-Ewkaristija. Għaliex San Ġwan rid jgħid illi Ġesu huwa dak li Alla l-Missier bat fid-dinja biex jisalvana. Kif jgħid fi frejs ieħor f'paġna oħra tal-Vanġelu tiegħu illi Alla tant ħab lid-dinja li bat lill-ibnu biex min jemmen fih ikollu l-ħajja. Għax Alla ma batx lill-ibnu biex jikkondanna il-dinja imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Anke l-Vanġelu tal-lum x'kien staqsewh x'iridu nagħmlu biex nagħmlu l-opra tal-Alla li temmnu f'dak li Alla l-Missier bat. Issa biex nuru li nemmnu f'Ġesu hija l-laqgħa tagħna fl-Ewkaristija li niċċelebraw il-qawmien tal-mulej. U allura it-talima konklużiva tal-lum x'tista' tkun. Dawk in-nies kienu jfittxu lil Ġesu għax kienu jaħsbu li dan is-sultan, dan ir-re, dan il-Messija sajtihom il-ħodd biex jiklu. Kif kien jagħmel bil-mirakoli. U Ġesu veru jtina l-ikel il-ħobs tal-ħajja li hija il-preżenza tiegħu. Fil-qudiesa nisimgħu l-kelma tiegħu u niklu il-ħobs tal-ħajja il-ġisem tiegħu. Dan jagħtina u Ġesu jgħid ukoll tfittxux ħobs li ma jservix għall-ħajja imma dak il-ħobs li jibqa' dejjem. Kif Ġesu qal ukoll lil meta kien ittentat illi il-bniedem ma jgħix biss bil-ħobs imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. U allura anke l-Ewkaristija hija laqgħa ta' tjubija, ta' ħbiberija, ta' mħabba fejn Ġesu ikellemna u jurina l-ikel veru li jservina. U x'liema huwa l-ikel veru? Illi il-fidi tagħna illum tagħtina l-ħajja ta' dejjem, tagħtina s-sens tal-eżistenza tagħna. Kemm fil-momenti diffiċli u kemm fil-momenti normali jew tajjeb. Għax Ġesu għandu risposta għal kull sitwazzjoni li nkunu fija. Allura aħna rridu infittxuh għax hu dejjem lest li jkellemna, li jiltaqa' magħna, li jaħfrinna, li jigwidana. Dan huwa il-ħobs tal-ħajja Ġesu. Allura ejjew inħallu l-liturġija tagħna biex insaħħu li nemmnu li Alla tant ħabna li tagħna Ġesu fl-Ewkaristija kull darba li aħna niċċelebrawha. U hawnhekk insaħħu il-fidi tagħna biex ngħixu b'dik it-tama nisranija li qed inkunu ħaġa waħda
mal-mulej fil-ġenna. U fl-Ewkaristija, barra l-ismeħ tal-kelma li nħalluha id-dawalna, id-dawal moħħna, l-għażliet tagħna, l-atteġġamenti tagħna u l-bqija, jagħtina wkoll dik il-grazzja kbira li għal ftit sekondi fit-tqarbin inkunu ħaġa waħda ma' Kristu. Kif qatt inkunu ħaġa waħda ma' Alla għall-eternità fil-ġenna. Din hija t-tama tagħna li Kristu rebbieħ fuq il-mewt. Ejjew inħallu l-Ispirtu tal-Alla jagħtina din il-grazzja. Ħuti eżies, nitolbu l-Alla missier biex aħna ngħixu kull kelma li toħroġ minn fom ta' Kristu ibnu li meta lina waldu bitna u kien imqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Nitolbuh bil-qalb u ngħidu dawwa l-mulej il-fema tagħna, dawwa l-mulej għadjakoni li bexxejxu bimħabba u ferħ il-ministeru tagħhom fix-xandir tal-kelma u fil-qaddi tal-foqra nitolbu. Għal-bnedmin li jemnu biss fil-valuri materjalisti biex jifmu l-importanza tal-valuri li jiġu mill-emil tal-Ispirtu ta' Kristu xost nitolbu. Għazzażaħ biex ma jibżowx jiddedikaw l-enerġija tagħhom għal-qadi ta' Kristu u tal-Vanġelu fil-Knisja nitolbu. Għalina biex din l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw dolodu tkun sinjal ta' ħajja tal-fidi tagħna fl-emejl tiegħek li jidher fi Kristu u l-kelma tiegħu li salvana nitolbu. Nitolbu l-Ispirtu Santu jagħti d-den lil kardinali biex jagħtuna il-Papa ideali għaż-żmien tagħna biex bil-kollaborazzjoni tal-fidi fil-Papa ġdid inkomplu nikbru fil-fidi tagħna nitolbu. Permettu li talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo il Signore che ci dia il coraggio di cercare solo la sua parola, che è vita, verità e grazia, perché possiamo sempre camminare sulla strada che Egli ci indica giorno per giorno. Preghiamo, nitolbu. Il-res ukoll it-tal personali tagħna. Atina mulej li nfittxu l-ikel li jibqa' għal ħajja ta' dejjem, li jatina ibnek Ġesu fil-kelma tiegħu u l-ħobs Ewkaristiku u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolien kollu. Għax fit-tjubita jtajtna dan il-ħobs għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misterju ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu. Imbirek int mulej Alla tal-ħolien kollu. Għax fit-tjubita jtajtna dan l-imbit għedin nofrulek, frott tal-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-xogħol tar-ruħ. Naddaf li mulej l-uniti u l-luttijaj aħsan. Itolbu ħuti biex il-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa qudiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna miftijietna nitħejjew bħajja tajba għas-sagramenti tal-ħnina tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq.
Miżukħar lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew missiera Dis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dalgħodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda affer akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Wara s-sakrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja, bla għeda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jiqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid, imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġu l-qaddisin jinżlulek innu tal-glorja u bla għeda itennulek Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-arti mlija l-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli ta' smawiet, nbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull quddusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek miegħek. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u radulek ħaj għax għoġbok tilħana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'disewijiet li jinna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba fl-imkien mal-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni mqaddsom Malla u Umna Marija, żewġha San Ġusepp, l-Apostli, San Franġisk, Santa Klara u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla nitolbu kif jallimna Ġesu. Missierna li jinti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jidoflax. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-dubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la d-daħħalnex fil-ġrid iż-daħlizna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tijek il-paċi fi żminna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħalilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda lejn il-figli tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li int trid fiha, int li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf tal-la Mulej Ġesu Kristu. Nitqarbili ma tkunx ta' kundanna iżda. Danu Ġesu ir-rebbieħ fuq il-mewt. Dan il-ħaruf talla li jneħħi id-nubet ta' dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristi ħarisna ħajja ta' dejjem. Inkomplu nfaħru l-mulej u ngħidu għal tid-darbiet flimkien. Il-mulej għam tassew mill-wiet, alleluja, alleluja. Il-mulej għam tassew mill-wiet, alleluja. Il-mulej għam tassew mill-wiet, alleluja, alleluja. Il-mulej għam tassew mill-wiet, alleluja, alleluja. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox. Inġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-awment ta' Kristu mill-wiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid.
wimla ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, flimkien nitolbu lill-Omna Marija ta' Pinu biex tħarrisna, biex issaħħaħna fil-fidi bina Ġesu li hu preżenti fostna fl-Ewkaristija permezz tal-Knisja. Ħalli nkunu dejjem id-disċipli tal-mulej. U għalhekk ngħidu slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imirkintu fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftieħ Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlobalina met-imbib, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Fil-ħlewa ta' Mejju l-om tagħna Marija.